Impjegati f'dar Kenna l-Saħtek se jingħataw taħriġ professjonali kemm f'Malta kif ukoll fl-Italja permezz ta' ftehim li ġie iffirmat bejn il-Ministeru tas-Saħħa u l-Azzjenda Sanitarja Lokali tal-Umbrija. Il-ftehim ġie iffirmat il-ġimgħa li għaddiet meta żaru residenza l-President ta' Malta Giorgia Bela, akkumpanjat minn Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia u l-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Joe Cassar flimkien ma' professjonisti Maltin u Taljani. Id-dar Kenna għal-Saħtek hija residenza li ser tkun qed tilqa' fiha persuni li jsofru minn eating disorders bħal anoresja, bulimja, binge eating u obeżità. Is-servizzi f'din id-dar se jiġu provduti b'xejn taħt saqaf wieħed. Il-Fondazzjoni Kenna l-Saħtek kienet waqfet wara li ġie innutat li kien hawn nuqqas ta' trattament holistiku għal kundizzjonijiet bħal anoresja u l-obeżità. Dan wassal biex pazjenti kienu qed jispiċċaw f'sala psikjatra kemm fl-Isptar Mater Dei u anke fl-Isptar Monte Carmeli. Il-Malta Community Chest Fund daħlet għal responsabilità li tirranġa din id-dar li hija l-eks kwartieri tas-sorijiet fl-Imtarfa b'investiment ta' €2 miljun.